F'dawn ix-xhur tas-sajf huma ħafna li jażlu li jmorru btala fuq cruise. Cruise tant qed jikber fil-popolarità li anke qed iwassal biex koppji anke Maltin qed jażlu din l-esperjenza biex jingħaqdu fis-sagrament taż-żwieġ. Minkejja l-esperjenza tal-ħolm li joffri cruise liner ftit huma dawk li jafu l-istorja ta' dawn il-bastimenti enormi. L-ewwel cruise liner fl-istorja mondjali jmur lura għas-sena 1837. Dan il-bastiment kien proprjetà tal-kumpanija Peninsula and Oriental Steam Navigation. L-ewwel bastiment kien jesa madwar 200 passiġġier biss u kien jaħdem b'magni tal-istim. Hekk spjegalna Victor Wickman, kollezzjonist marittimu meta kru ta' One News mar jaqsam din l-esperjenza fil-mużew li jagħmel parti mid-dar tiegħu fix-Xajra. L-ewwel nett sa nofs is-seklu 19 kien diġà il-bastiment immexxi bl-istim kien beda jieħu postu fuq ir-rotot kummerċjali. F'pajjiżna l-ewwel cruise liner li daħal fil-port il-kbir kien fis-sena 1844. Fost li żied bastimenti li jibqgħu msemmija fl-istorja marittima hemm il-famuż Titanic, spjegalna Wickman. Propju f'Jannar tas-sena li għaddiet erġajna ġeddidna l-memorja tal-esperjenza qarsa tat-Titanic meta l-cruise liner Costa Concordia kien inkalja mal-gżira ta' Giglio ftit ħin wara li ħareġ mill-Port Ruman ta' Ċittavecchia. Ma' żmien dawn il-bastimenti komplew jevolvu kemm fit-teknoloġija, id-dera u anke l-kapaċità fejn illum bastiment wieħed kapaċi jesaq madwar 3000 persuna. M'hemmx paragonu xejn, ġifieri l-portan nara l-iżvilupp fejn għandhom x'jaqsmu l-magni, l-ewwel magni tipi ta' steam pjuttost ta' saħħa żgħira. Wara t-turbini tal-istim ġew il-magni tad-diesel li ġew inventati minn Rudolf Diesel. Illum il-ġurnata diversi bastimenti jaħdmu bl-iżjed teknoloġija riċenti dik tat-turbini tal-gass.